Il-Qorti ordnat li Christopher Mazzitelli jingħata kumpens ta' 10,000 euro f'danni morali wara diversi żbalji mlesqa mill-prosekuzzjoni fuq każ ta' traffikar ta' droga li mbagħad inbidel għal possess ta' droga kannabis. L-Imħallef Toni Abela sema kif Mazzitelli kien jaħdem f'garaxx bħala mekkanik wara li weġġa u ma setax jibqa' bil-karriera tiegħu tal-futbol. F'dan il-garaxx il-pulizija kienet informata li qed issir xi attività illegali waqt rejd li sar fl-2004 Mazzitelli u persuni oħrajn ġew arrestati fuq suspettat każ ta' traffikar ta' droga. Mazzitelli ammetta li huwa ġieli pejjeb il-ħaxixa iżda ċaħat li mess ma' droga, kokaina jew eroina. Mazzitelli jagħmel 20 jum arrestat u anke spiċċa nżamm arrestat f'daru għal aktar minn 5 xhur. Sussegwentament kellu kundizzjonijiet oħra imposti fuqhom fosthom li bil-lejl irid ikun f'daru. 13 sena wara li ġie arrestat fuq dan il-każ, il-prosekuzzjoni qalet li Mazzitelli ma kienx il-persuna ewlenija li qed jitraffika id-droga. Finalment, Mazzitelli nħeles minn kull akkuża ta' traffikar ta' droga u weħel bis-smulta ta' 100 euro fuq possess ta' kannabis. Ir-raġel aċċetta din is-sentenza ma mbagħad fetaħ każ quddiem il-Qorti Kostituzzjonali fejn ilmenta li nkisirlu d-dritt tiegħu għal ġustizzja fi żmien xieraq. L-Imħallef Toni Abela laqa l-argument ta' Mazzitelli u nnota kif seħħ Dewmien esaġerat minħabba l-prosekuzzjoni u anke l-maġistrat li perseda l-kompilazzjoni tal-każ. Id-Dewmien wasal ir-riżultat tal-Avukat Ġenerali li ma kkoordinax lanqas mal-Pulizija f'dan il-każ. Saħaq l-Imħallef Toni Abela fuq każ li dam 15-il sena biex jinqata'.